Kif il-jum tal-miliet dejjem qiegħed joqrob u bosta persuni għaddejjin bl-aħħar ftit ċiri tar-rigali huwa utli li mill-ġdid jinħollu għarfien sabiex l-annimali ma jibqgħux jingħataw bħala rigal. Għalkemm bosta ġriewi u ta' iż-żgħar ikunu ħelwin ħafna u jafu jġibu ferħ lil dawk li jirċivuhom, dawn ħafna drabi jispiċċaw mitluqa fit-triq jew fix-shelters hekk kif dawk li jirċivuhom ma jkunux jafu l-impenn li dawn jirrikjedu. Dwar dan Net News tkellem ma' Mojra Delija, attivista li ilha snin twal taħdem favur id-drittijiet tal-annimali, illi qaltilna li sa din il-ġimgħa stess kienet għadha kif ġiet ikkuntattjata minn familja li xraw ġeru mingħand breeder bil-kundizzjoni li dan jibqa' żgħir. Pero dan spiċċa kiber u l-familja ma rriditx iżommu iżjed. Hawnhekk ifakret li jekk irridu li dan il-miliet nesperjenzaw l-imħabba vera, m'għandniex għalfejn bil-fors nixtru ġeru pur, imma nistgħu nadottaw annimal minn xi santwarju illi żgur mhux forsi joffrulna mħabba sinċira. F'dan iż-żminijiet, mhux għax dan iż-żminijiet u għax il-ġeru ħelu u għax jiswa l-flus u xi ħaġa speċjali se naqbdu nixtruh, le irrid ħafna ħsieb. Ejja nkunu maturi biżżejjed li dan iż-żminijiet ma naqbdux u naħsbu li annimal huwa oġġett rigal. Għadda dak iż-żmien li ma kellniex dan in-knowledge, din l-informazzjoni li jisma'. Aħna nafu li Malta wara l-festi dejjem bl-istess problemi dal-ferħet qattali is-sufan, il-purtieri. Jekk verament tibqgħu tinsistu li tridu tixtru. Issa ma mmorrux ukoll mal-moda x'moda dat-tip ta' brida x'għandu l-fer tiegħu qisu teddy bear allura issa moda ta' dak it-tip ta' brida hija nġibu ta' għalfej. Jekk l-annimal li tissalva sejtik iktar imħabba u din mill-esperjenza 100% naħlef fuqha din. U tu, jekk verament tħobb l-annimali, għalfej se mmorru bil-fors bid-maddera. Il-kelb, il-qattus, dak li ttieħ, ġifri jekk ittieħ l-imħabba u l-attenzjoni, jagħtik lura. Dik l-imħabba relevanti jekk hux forma hekk jew fih ħafna suf se jtik dak li inti ttieħ. Intant huwa fatt magħruf li dawn il-kampanji biex ikun hawn iżjed għarfien ilhom snin għaddejjin, però n-numru ta' annimali li jiġu abbandonati sfortunatament mhux qed jonqos. Mojra Delija spjegat li din mhux xi ħaġa li qed issir għax m'hawnx biżżejjed edukazzjoni, hekk kif diversi għalliema u NGOs ta' spiss ifakru dwar l-importanza sabiex ma jiġux abbandonati annimali, iżda hemm nuqqas ta' infurzar fuq il-breeders u nuqqas ta' infurzar fuq trattament xieraq tal-annimali li qed iwassal għal ħafna abbandun. Però m'għandniex infurzar. L-infurzar fuq l-abbuż tal-annimali, l-infurzar fuq ir-rapporti irrid ikun iktar hands-on, iktar nieħdu daw il-każijiet ta' abbuż u ta' neglect u ta' krudelta iktar bis-serjetà. Liġijiet hemm qegħdin, imma mingħajr infurzar il-liġijiet jistgħu jkunu hemm għax jisna m'għandna xejn. Illum il-ġurnata meta tirrapporta aħna nkunu nixtiequ li l-konfiska ssir there and then. Meta inti tara kelb marbut biċ-ċinga hija legali, hija liġi, llum għandna liġi li inti ma tistax torbot kelb, allura għalfejn jittieħ ċans ieħor. Tant in-numri mhux qed jonqsu li sfortunatament is-santwarji qatt ma kienu daqshekk mimlijin. Fi kliem sempliċi ninsabu f'xin il-punt li l-annimali abbandonati ikollhom jitraqdu għax ma fadalx għażla oħra. Jekk id-Dipartiment tal-Ħarsin tal-Annimali m'għandux fejn jżomm daw il-klieb, l-ebda santwarju ma jista' jdaħħal bully breed oħra pereżempju komuni ħafna dil-problema. Se jsir minn dak l-annimal. Jew se jittajjar minn xi karozza jibqa' fit-triq, dik hija daqs li kieku raqqattu. Jon kella ikun hemm xi pereżempju lot ieħor ta' annimali klieb oħra se jaslu biex jitraqdu dawn, ma rridux u ilna ngħiduha u issa qegħdin on the brink. Marija Borġ, Net News.